Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawkom għal podcast ieħor, jienu George bosta mistiedna sali għaddew diversi ġimgħat ħafna nies jiltaqgħu miegħi fit-triq u jgħiduli illi qegħdin isegwu il-podcast tagħna fuq il-Facebook, fuq il-YouTube, etc. Imma wkoll isegwuna fuq Smash Television. Mela, u tistgħu iżommu kuntatt magħna permezz tal-WhatsApp fuq 9812-7676-9676. U fil-fatt ħafna illi jarawna fuq Smash Television jikkummentawli anke in-kunċert li rawħax id-domandi li nkunu għamilna ġili jsemmuhom. Daqsekku. Tajjeb ħafna. Mela nfakrukom fuq Smash qed jixxandar meta. Kull nhar tal-ġimgħa. U l-ħin. Fid-9:09. Fid-9:09 ta' filgħodu. Ta' flaxija. Ta' billej. Fid-9:09 ta' billej. Tajjeb ħafna qabel imorru jorqdu ikunu ħadu. Jorqdu b'toma tajba. B'toma tajba. Il-mistieden tagħna llum se nagħtu bidu għall-programm u rridu ningrazzjaw l-sponsors tagħna wkoll George illi jkunu qegħdin jgħinuna illi narawhom f'kull bidu fit-tmiem il-programm. U anke fin-nofs. U anke fin-nofs, u anke fil-ġemp, u anke barra u ġewwa. Nirringrazzjaw mill-ewwel lill-xarba popolari Faner illi jenuna ħafna. Minn hawnhekk immorru għal bidu tal-programm u l-mistieden tagħna huwa ħadd ħlief Dun George Dalli. Wasanna għal podcast ieħor dik hija l-introduzzjoni tagħna tal-programm. Dun George Dalli huwa il-mistieden speċjali tagħna. Naturalment Dun George huwa ħabib tagħna tnejn, imma aħna ma stajniex ma nistidnux il-Dun George bħala Dun George fil-ħidma tiegħu reliġjuża imma wkoll pastorali u x'hekk ngħidu pastorali. Ekku, pastorali. Pastorali. Pastor li tisserraj. Ekku. Pastor. Pastor fis-serra. Jiena naħseb dejjem rajtek b'dan l-ilbies ta' saċerdot f'okkażjonijiet speċjali. U għalhekk għall-programm tagħkom illum ġejt lebes hekk. Speċjali. Għax intom speċjali u allura l-programm tagħmluh speċjali. U nixtieq insellem it-telespettaturi tagħna kollha. U anke s-semmija. Għax jien anke fuq it-television Alfred ikun hemm momja li jgħiduli aħna xorta narawh jgħiduli. Imma ikunu qed jisimgħu. Allura ngħid it-telespettaturi u s-semmija. Għara radio, tgħid is-semmija biss. Ekku. Imma lina jista' jisimgħuna radio wkoll Ukoll. Spotify. Ukoll. Ħafet jitħak. Għax dettalji komplikati nħallihom fidejk. Jiena qalu li tista' xi trid. Ċejn. Le, għax jiena tinti tafni biżejjed. Jiena darba prezentajt il-Festival Kanzunetta Maltija. Insejt is-sena x'kienet meta Alfred Sant sar Prim Ministru, meta kien rebaħ l-elezzjoni. 1996. Jiena għamiltu 1997 il-festival jienu Marbek Spiteri. U rabtuna bi skript, jiġifieri ma tistax kelma żejda jew inqas. Plus li kien traqqas, kemm kont svinturat, traqqas il-budget tal-festival, għax beda jagħmel l-ekonomija mill-ewwel. U qalu li isma' microphone cordless m'għandekx, microphone bla wire, ġifier ma jifhimx ħafna.
Imma really rabtuni f'post bis-salib mal-art u bil-mikrofon bil-wire. ħanejdlek Alfred. Jiena insegwa ħafna. Iż-żewġ estremi it-negżina. Jew li torbot kif qed tgħid inti, ma teżistix, impossibbli. Imma mbagħad ma tistax titkellem fuq kollox barra fuq is-suġġett li suppost titkellem. Hawn min jagħmel hekk ukoll. Ejva, vera. Hawn min jagħmel hekk ukoll. Jiena mhux ħati. Li jitkellem fuq kollox, fuq dak li għandek f'moħħok, fuq dak li għandek f'qalbek, imma inti għandek suġġett. Sa pereżempju hawn jien illum. Tajjeb, ma nistgħux noqogħdu nitkellmu fuq in-notta bjanka. Ifimni. Għadha vera xorta semmi xi ħaġa. Nsemmu xi ħaġa matrija, ħanibdew is-suġġett. Mela, isma' ħanibda jien. Għaxin nibdew minn meta għaxak bdejna ngħidu, imma ma rridx. Mela, Don George. Meta kien nofsija ma' Don George mhux biżejjed. Ħanagħmel bħalma għamel bezzina miegħi bdejt li ħanerġa' nistidrek bħala sindku għax għandek xi tajt interessanti. Nirringrazzja lil-Lemi u jien ħanajdlek Don George ħanerġgħu nistidnuk il-programm ta' wara għax int għandek xi tajt ħafna. Alfred dak il-programm segwejtu kien programm tajjeb ħafna. U nixtieq minn qalbi ngħidlek proset għaliex naħseb kont informattiv ħafna. Jiġifieri anke ċertu mistoqsijiet li n-nies jistaqsu għax għalhekk it-television. Inti naħseb li tajt risposti bilanċjati, imma għamel dak il-komment u ħanaqafaw għax bħala saċerdot ħanejdu, mhux se ngħidu mhux sewwa li twaddab lil mal xi ħadd. U ħanifqu ma morrux għal dak il-programm issa. Imma dak kien kumment li inti kellek kuraġġ ma tettu u jiena rrid ngħidlek li naqbel miegħek. Proset, veru. Mela, Don, mhux se nieħdok tifel żgħir, ħanibdew żagħżugħ. Tista' toħodni anke tifel. Meta tfarfart, għaliex in-nies ħafna min-nies tal-età tiegħi, u naħseb anke tal-età tal-Fred, dejjem rawk bħala saċerdot. Imma meta kont żagħżugħ, jien naf, kont mur diskoteki, per eżempju, jien naf. Jiena kont, l-ewwel nett, jiena kont twin, imma ħija jew waħda twin ma mexxitx. U meta konna fil-ġuf, ħadtilla fil-fatt, per eżempju, jien għandi 4 kliwi, għaliex huma sjamiżi, ma nistax nagħti donation tagħhom. Tara dawk ridna ħili joħorġu. Tifhimni ġifieri Ġifieri int għandek 4 kliwi. 4 kliwi sjamiżi, għax kiena meta sirt naf xtaqt li nagħti donation ta' 2 minnhom. Imma qaluli ma tistax għaliex huma ma jiffunzjonaw kollha. Huma sjamiżi, xorta 2 kbar, fil-fatt kultant inħoss ħafna ġeħaw fil-ġemp tiegħi. Imma ommi miskina batit ħafna, għax dak iż-żmien qed titkellem 71 sena ilu. Anke biex inaħħula xi ħadd mejjed ġofijiet ġiet irid jisifruha ma setax u kienet anke Ġifieri oħtok mietet fil-ġuf. Oħti jew ħija ma nafx x'inhu fil-ġuf. Imbagħad bdejt. Ġifieri inti minn hawn minn l-ewwel ngħid jiena mhux għax oħtok jew ħuk. Imma il-pjan tal-mulej. Minn ġuf ommi sejjaħli. Għax hemmhekk irrid nasal. Ekku. Għalfej jien u mhux dak. Jien bniedem li nemmen. Ġifieri jiena mhux għas-saċerdot għax nisrani. Jiena bniedem tal-fidi, jiena bniedem li nemmen George u Alfred u tafuni intom li anke f'sitwazzjonijiet diffiċli ħafna li kelli. Il-fidi hija dik propju li żammitni għaddej. U hemmhekk fejn anke ngħid il-mulej, anke bl-istorja li kelli tul tfuliti, issa niġu għalija wkoll, meta tridu twaqfuni waqfuni għax jien jekk nibda ngħid nibqa' għaddej kif tafu. Li iva jiena nemmen dak li jgħidlu il-profeta Eżajja u Ġeremija meta jgħidu inti minn ġu fommi sejjaħtli. Għalfejn jien u mhux dak. Issa jien naf mela l-ħajja qiegħda biex tifhimha. Il-ħajja bħal Alla qiegħda biex tgħixha. Mhux tifhimha għax tistaqsi kemm tistaqsi jew risposti bla sens, jew risposti xejn ma jkollok. Bdejna nikbru, familja tiegħi kienet familja fqira ħafna, jiena u nikber. Ta' 6 snin meta għamilt il-proċett, kont immur għand Ġerardu l-parrukkiel Alla jaħfillu, ħalli niknislu x-xahar u kien itini 12 il-xelin dak iż-żmien
fil-ġimgħa li jommi Qed nitkellmu ħal-qormi. ħal-qormi li jommi dak iż-żmien u meta tgħidġi l-parrukkiel mbagħad warajh fil-ħanut tiegħu kien hemm ukoll George ix-Xibi li jiġi ħu l-imħallef Xibi ras li għadu kif u kellu stationery hemmhekk. Imbagħad ommi dak iż-żmien kienet dejjem tissellef fl-aħħar tal-ġimgħa xi nofs lira biex tkompli l-ġimgħa. B'dik id-daqsxejn li kont nagħmel jien fl-aħħar kun nhar ta' Sebt nġibu, allura dik qatata li tmur tissellef u teġa l-familja tiegħi bdiet timxi daqsxejn il qudiem. Imbagħad kultant kien hemm xi ħadd titini xi soldi jew 3 soldi tips, kont nieħu gost bija. Fil-fatt U nimmaġina kont mur tattihom l-ommok. Le, insomma, jien kollox kont nagħtilhom jien kollox. U għalhekk illum jien jgħidulek kemm inti galanthom fit-tips, għax jien naf kemm kont nieħu gost b'dak is-soldi u b'dak it-3 soldi. Ekku. L-iktar li kont nieħu gost u hawnhekk nagħmel appell ukoll meta tmorru tieklu dak il-waiter jew hekk dak senjur inqas minnek, speċjalment meta tmur tikol ta' xi ristorant ta' 100 euro ras, all right? Aqbad u għaqlalu xi ħaġa. Importanti wkoll għax bqajt inħobbu s-sejra. Jiena l-isqof kien jgħidli, int miegħi tiġġieled dejjem u mabbagħad ma tiġġieled qatt u ngħidlu veru. Veru. Għax dak kien. U għalhekk inħobb in-nies u naħseb anke n-nies iħobbuni għax jafu li nħobbhom u nħobbhom ġenwinament. Imbagħad bdejt nikber. Kon dejjem il-pa li kien jaħdem ġo ħanut, kont ngħidlu ejja ħanieħdu ħanut, għax aħna kapaċi mmexxuh. U kien dejjem jibża minn ftit dejn li ridna nagħmlu għax ma kienniex penny. Minn ftit dejn li kellna nagħmlu biex nieħdu dal-ħanut ħalli naħdmu fih. Ma nafx interessawkom daw l-affarijiet jew. Tal-pastizzi, le? Le, bdejna bil-pastizzi ma mbagħad taħt restorant. Ir-ribon. Fil-fatt li kienu dejjem jgħidu li l-marsa r-ribon. Taf kemm kelli meta mort ma' missieri tlaqt mill-iskola għax kont ġaqijat l-ewwel sena sekondarja x'in kont il-qudiem l-iskola. 10 snin tlaqt mill-iskola. Ir-ribon il-marsa. Lisa mhux ġdid. Ir-ribon il-marsa. Għadu jismu hekk. Għadu jismu hekk imma żgħir ħafna għax meta kienet għaddiet it-triq. Mhux fejn Jiena għal dak qed immur. Fejn jissalib tal-marsa. Tajjeb, ma Qudiem L-istess il-bank. wieħed fejn morru niklu aħna. Qudiem il-bank. Tifhem dak kien ħafna kbar għaliex imbagħad ma tgħaddew il-triq. it-triq. U jiena kont. Għax dik kienet triq dejqa sa l-lum wiesa. Imbagħad dak iż-żmien missieri. Kont taf li kellu restorant. Mbagħad fuq X'inhi? Imbagħad dak iż-żmien. Għalli aħna ma jinteressanix fejn tmur tieħu. Imbagħad dak iż-żmien il-pa marat miskin. Kien marat il-pa marat żgħir. U bqajtu ħsib Jiena inti? missieri kien jibqa' jiġi l-ħanut, ġifieri kien jaħdem, imma kien limitat ftit anke. U restorant x'kien jew take away. Le, restorant kien, ġifieri tompani, għaġin il-forros, il-fon, ċips, bajt, laħam. Fimtek. Ġifieri La Maltija. La Maltija kienu jiġu tinsiex nofsija, rridu jitilqu mix-xogħol. Rridu jieklu jaġgħu marru. Alla tista' taħseb kif tkun preparat. Ħanut tal-ħaddiem. U kont tkun waħdek ġifieri intom Konna missierek. nkunu jiena il-pa fil-kċina. Jien barra u kien ikolli l-oħtu kultant kien jiġi ħija, pereżempju. Oħtok li waħda. Il-kbira. Il-kbira. La żejra qatt ma ħadmet, iż-żejra gawdet biss għandna. All right? Titħak, meta ħataraħ il-program teħx kif ħatitħak. Ejjek, ma tiġix taħtfak xi ħadd La, taf. U imbagħad il-mamma kienet tiġi, kunna l-erba' kunna ta' ġimgħa konna nagħmlu review u l-affarijiet. John qabel imur għall-iskola fl-4:30 ta' filgħodu għax fl-4:30 ta' filgħodu konna mmorru l-ħanut. U dak iż-żmien bil-mixi minn ħal-qormi għall-marsa. Imbagħad kultant kien waqfinna xi trakk, nieħdu xi. John Dalli, l-ex-ministru. L-ex-ministru. Kont ngħidlu issa qabel titlaq l-iskola ġbin ħalli li mittużana ravju, ħalli jkolli ximbiħ u nagħmel. U Bejnek u bej John kemm hemm? Bejnu bej John hemm 4 snin. L-istess età. 4 snin.
Inti l-kbir. Le, John il-kbir. John il-kbir. John il-kbir. Mbagħad oħti, mbagħad jien, mbagħad Anna, mbagħad Bastjan. Ka Bastjan kien jiġi minkejja li kien żgħir. Kont ngħidlu inti għamil il-flix kien f'posthom għax jien kont inqassam kollox 10 snin Kont George. il-manager. Illum jaqsmulhom it-triq ta' 10 snin. F'dawn il-momenti li kont ir-restorant, kienet tiġem is-sejħa Issa dak iż-żmien ma kienx hemm dawk il-liġijiet, Dun George. Ma kienx hemm dawk il-liġijiet li 10 snin ma tistax Le, taħdem. le, kien hemm liġijiet. Imma li trid tkun għamilt l-iskola primarja. U jien kont ġa form 1 sekondarja u li kollha bżonnok il-familja. U peress li missieri kien biċ-ċertifikat li miskin kellu daqsxejn problemi. Allura sadak. U inti saqsejtni George, saqsejtni xi ħaġa. Għatlek f'dawk iż-żmien. Le, Għas-sekondarja tiġa għandek 12 sena. imma jiena ta' 10 snin kont ġa tlajt form ta' sekondarja, jiena kont il-qoddim. Jiena anka primarja, per eżempju, kont naqbes snin. Fimti ġifieri? Il-bambin dak iż-żmien tax illum ara, imma dak iż-żmien kien tani daqsxejn. Ġifieri tagħmel perjodu nieqes mill-iskola biex tajt kont il-ħanut. Ta' 10 snin tlaqt kompletament mill-iskola jien. ħanut ġejjin in-nies, nitama u nagħmlu ħanaqbes jiġi l-merkanti nixtri l-affarijiet, imbagħad kont nagħmel xi barter għax hemmhekk peress li kienu jaħdmu x-xatt. Ix-xatt kienu nies ħelwin, goffi kemm tridhom, imma mbagħad qalb kbira taqż il-kamra. Per eżempju, jekk xi ħadd marditlu l-marra jew marradlu t-tifel, murda barrasek ħanaħdmu għalik, hekk kienu Ix-xatt kienu nies verament lili l-ewwel università li għamilt jien sabasni nix-xatt, u mbagħad sabasni l-università. U għadni nużhom it-tnej, daqskemm nuża tat-teoloġija u l-filosofija, għadni nuża tal-esperjenza kbira li kelli x-xatt. Imbagħad kienu pereżempju anka qed iħottu l-kombif, qed iħottu ton taż-żejt, u dak il-merkant jgħidulu inti ħa taħseb fina, kienu jgħidulu maqbdu kaxxa, u mbagħad taqsmuha bejnietkom. Alla mbagħad kienu jiġi l-ħanut sattina ta' daw. Kelli qisha vetrina u kont nagħmel il-barter. 11 sena ta' 12 sena rani għaddej. Ta' 12 sena din nitkellmu. 11 sena, 12 sena, kont ngħidlu wara ta' dak il-landa kombi fil-landa ton ta' żejt. Ħantik per eżempju eggs and chips, bil-ħobs u b'kollox tajjeb hekk ejwa. Waddabhom li fil-vetrina. Bad kien jiġi xi ħadd jagħmel li eggs and chips tiftaħ li l-landa kombi. U dikka kienet liħ. Kon dejjem nirranġa. U minn dak il-faqal li trabbejna fih, meta spiċċajt mill-ħanut issa ngħidlek għalfejn spiċċajt. Kont ġa blajnuna tallaq lajna l-flus, aħna konna kexxu wieħed, il-familja, kelli qisha dresser, kelli kexxun tal-lemin u kexxun tax-xelluk. Il-ommi kont ngħidilhom, il-ħuti ngħidilhom, ara ħadd ma jieħu penni jekk ma jgħix l-ommi. U jien ommi kienet ġeneral. Grazzi molej li tajtna l-ommu u l-missieri. Disciplinata. U ktar ma konna nafu li l-kelma taħħajja kelma, fimt, mux vojta, li bis-sens jekk ħatajt kelma, mux kustjoni li s-sawat u jekk assolutament le. Imma kella ċertu disċiplina anka fil-kelma. Għax ommi kienet intelligentisma, kienet taf dejjem xi trid. Din anka kienet imlaħqa anka fil-partit u hekk, presidenta tas-sezzjonali u dak u viċi presidenta. Dejjem attiva. Attiva, aħna għandna l-minnixfu, fimt, għandna l-minnixfu. Imbagħad kont ngħidilhom il-kexxa qatt ma sakkart kexxunien. Kexxun tal-lemin ara xi ħadd ma jmissulix. Għax kont ixxi kaxxa tiegħek dak iż-żmien 40 lira. Il-paga ta' raġel kienet 6 lira fil-ġimgħa 7. 40 lira kienu allura jien kont irrid infaddal. Inwaddab hemm ħalli meta tiġi għandi bżonn nixtri hekk. Għandek biss. Imma lajna l-flus, ħdimna kollha lajna l-flus. U meta Dun George inti ġilih bejt xi ħaġa. U ġieli anka l-kont għax kienu jgħidulu pereżempju għamiltu malaj biżżid xi 3 soldi. Mhux suppost saqsejtielek di, Le, u mhux suppost. Oh, George. Friet it-telli. ċaf papru la sebt l-ilma, kompli. U anka pereżempju xi 3 soldi mhux għalhekk ngħid jien. Jiena fit-tikka tiegħi meta stajt ukoll ġibitt, mela allura llum ħanoqgħod nikkundanna u ħanoqgħod Tipponta subaj. fidda xejn żejra tiegħi aħseb wara. Imma mbagħad konna diġà xrajna d-dar pereżempju, konna television, karozza, ġiġ garaxxijiet għat-tebeb. Imma taħt 10 sena kellek dik il-mentalità ta' business biex Iva, ngħidlek. ċina ta' wara ta' 7 snin, kont mbagħad wara l-ofsenar immur fil-ħanut ta' fejn kien jaħdem missier imma l-ħadd flaxija ma kienx jaħdem.
U mal-kuġin tiegħi li mitftitilu walla jaħfillu, kont nuħu ħsieb il-ħanutjien. Nirrenġa u dak. Barra r-restaurant? Le, qabel All il-restaurant. right. Kelli U saba' din snin. l-avventura ta' twalet ta' restaurant. Għaw minn 10 sa 80. Mis-63 sa 70. Fis-63 f'San Pawl l-10 ta' frar tħanna biex nibdew u spiċċajt f'Settembru ta' 70. Tgħid li inti għalfej mort, għax jena. Dak iż-żmien kont bdiet li anka il-ħajra li xtaqt. Kien jiġi ħanejdlek kif. Is-sejħa. Kif bdiet is-sejħa, ġoġa il-bambin jinqadab kollox. Ta' 18. Għaw, 17 sena jisu. Ejja ngħidu 17. Ix-xat kien taf. U biex ikellmuk ħażin, u biex hekk minkejja ta' qalb tajba. Imbagħad kien jiġi patri. Ta' ċejlu kien, knisja ta' ċejlu għadem sallu. U dal-patri, fis-sempliċità tiegħu, kien jibdel l-ambjent tax-xatt kollu. X'kien arar kien hekk. Allura lejlet l-ewwel ġimgħa tax-xahar, u għalhekk għadni devot ħafna tal-ewwel ġimgħa tax-xahar jien. Kulħadd sejjer ħallini ttellifni xi tqarbina, ħallini jitlaq lem. U da mhux jonqos bin-nofs taħ. U l-affarijiet. Ix-xatt tal-belt it-tajb. Ix-xatt il-marsa. Il-marsa. Imbagħad kont ngħid f'qalbi għax il-mulejna l-ġenejt jinqeda b'kollox. Kont ngħid ara daqsxejn daw l-affarijiet. U darba kont qed nitkellem ma' Ġon, ma' ħija l-kbir. U qedlu taf li qisna qed inħoss sejħa qawwija biex jien insir qassejs qedlu ma jien hopla sew. Qedlu ili li tlaqt mill-iskola ta' 10 snin. Jiena rrid nibda l-edukazzjoni mill-1+1. Għalli kollox possibbli, għalli nibdew kieku bil-korrespondenza mal-British Tutorial Institute l-Ingilterra. Għetlu kif? Għalli inti tibatilhom jibatulek il-lezzjoni, ma kienx hemm internet. U kien għadu żgħir ukoll, Insomma, ġifri jekk kien kelli 16 u kellu 20. Kien għadu l-mużew dak iż-żmien Ġon. Ġob kien prefett il-mużew u kien imexxi. Imbagħad qed iva ta' nipprova. U bdejt speċi niftakar bdejt is-somom, l-Ingliż, il-literature, għamilt 3 suġġetti. U wara x-xogħol mill-4:30 sal-5:30, mill-4:30 ta' filgħodu sal-5:30, kont immur id-dar, norqod sija, niekol xi ħaġa u nagħmel sagħtej studju bis-serjetà. Ma nix nagħmellek domanda li mhux suppost għamiltilek. Oh, George. Le, interessanti. Is-saċerdot imma. Ftakara di l-mistoqsija importanti. Is-saċerdot għandu bżonn dal-istudji. Ġifieri min ma jridx jistudja. Ġejja lija wkoll. Imbagħad bdejt dan nibgħat l-exercises wara 4 ijiem jerġgħu jaslu, ikkorreġutu, jibgħatu li oħra. U għamilt wara qisu 9 xhur. Għamilt 3 O-levels u għaddejt minnhom. U għamilt kuraġġ ta' sewr. Qed mela jien nista' nasal. U għedt il-familja tiegħi tellhom jien is-sena d-dieħla l-ħanut u nwalluh. U kif kienet? Kif ħadu għal-ġenituri? Ommok mu speċjali. Qed tara l-flus, issa f'daqqa waħda. Ommi ħadet gost ħafna. Għax ommi kienet għadha tibka kull jum li jintlaqt mill-iskola. Għax anka il-teachers kienu jgħidu li dak ħatħolġuh mill-iskola speċi. Dak kapaċi imexxi, ġifieri. Imma missier ma ħax peċir miskin għalla jaħfillu xejn tissejnet letlu normalek pastizzerija d-dar fil-dak u kien joqtjom il-pastizzija murrabju u kien idawwar wara li naħħejnieh. Wellejnieh u għamil sentej biex nistudja biss. Għax meta mort is-seminarju kien hemm dun Viktor Grek, ma' Sinjur Viktor Grek għadu mimli bil-omor bniedem l-għamil ħafna ġid u għadu jagħmel. Kien għalli ma biex tidħol l-università, għalli 8 suġġetti, 3 minnhom A-level u sej. Għallu mela mhux xi darba daħal is-seminarju. U jien għetlu ma mhux dejjem irid ikun hemm l-ewwel darba.
Fil-fatt meta tħaltum kien jiftaħar bija l-seminarju ġaġab nies mix-xatt. U għamel dak is-sentejn nistudjaw insomma u ġibt li kelli nġejb. U 20 tħalt l-università. L-università kien cultural shock. Għax bniedem li għad kważi ma mar skola sekondarja, għad ma mar sixth form. U daħal U daħal l-università. U teta zaħira. Kont 20 li. Fil-istess seta. Normalment kienu jitlu 18. Fil-fatt jew wieħed mill-kbar fil-kors, fem? Per eżempju, jekk jiena għalaqt 71, sieħbi Fader Reneka Milleri, da xar ħajja għalaq 70, fem tiġifieri kun hemm dik is-sema. Kiber da sekrenek. Mhux għad tasmiħi. Isma' 50 żmien irnexxielek iġġib dak l-istudju kollu li kont tlif. Sentej, imbagħad fil-fatt kont pereżempju biex imur il-librerija noħroġ ktieb ma nafx kif. Allora xi ħadd minn sħabi jiġi biex jurini kif noħroġ anke l-kodba. Biex naqra, ma kontx naqra ħafna dak il-lectures kollha bl-Ingliż, eċetera. Jien Ingliż rajt għaddejt mill-eżami imma qatt ma kontx iskola jitkellmu l-Ingliż. Imma speċi marrit iddeċidejt li marrit naqta' qalbi qatt. U niftakar fl-ewwel 3 xhur bdejt miexi, imbagħad darba bata għalija il-bambini taħ mid-ġenna fejn qiegħed Father Peter sarraċin inglot, għax kulħadd tek jafu Father Peter. U kelli laqa miegħu għax kellna tutorial ġifieri. U għalli kemm ħadd gost anke bl-istorja tiegħek, bil-mod kif dak, għalli u tidher anke meta tkun qed titkellem meta nagħmlu diskussjoni, għalli tidher li int għandek ċertu background, għalli tajjeb fuman speċi. Tagħmel 7 snin ma nistax xatt taħdem hemm mhux bil-forsi kollok daqsxejn differenti. Imbagħad għedlu m'għandi biża' kbir bħalissa għedlu għax-xahar ieħor għandna l-eżamijiet. Għedlu jiena li ngħid li dik il-karta li ħanikteb jien ħadd tiġi f'idejk l-ewwel wieħed. Għedlu ma tantx timlieni bil-kuraġġ. Għalli mur, għallu wara ma taqtax qalbek. Għalli għax issa mxejt għalli jom til-baħar kollu, ara ma taħilx fil-port. Għadni niftakar x'qalli Father Peter. Għetlu li għetlu jien, għetlu dak iż-żmien ukoll kont li ta' fidi. Għetlu jiena, għetlu għandi l-Alla jgħinni, għetlu naf li bieħ nista' nagħmel kollox. Però meta titkellmu fuq is-sejħa. X'tħoss? Ara Alfred, jiena kont qed nagħmel ħafna flus. Meta kont bir-restorant. Jekk il-paga ta' raġel kienet lira kuljum, jien kont naqla 10 lira kuljum. Etnik fis-60s. Fis-60s. Taqla 100, jien naqla 100, inta taqla 2000. Mhux ġifieri qed nitkellmu jien aħna konna bħala familja. U allura jiena kont sejjer tajjeb, fimt ġifieri. Imma kelli xi ħaġa ġewwa fija. Something else. Xi ħaġa oħra. Mhix din. U dak il-saċerdot, dak il-patri, li kien jagħmel dak in-nies ibiddilhom u jagħmelhom kuntenti u kapaċi jibdilhom biex isibu lilhom infushom biex isibu t-tajjeb ġewwa fihom. Għax dik l-iktar ħaġa li laqtitni. Għax inti x'inhi r-rieda talla? Ir-rieda talla li inti tiskopri dak li inti trid. Għax dak ma twelid talla itik ir-rieda tiegħu fil-qalb tiegħek. Xiri talla minnek itijulek fil-qalb tiegħek. U inti r-rieda talla tfisser dik is-sejħa li inti ssib dak li Alla żera ġo fik sa minn twelidek li sejjaħlek sa minn twelidek. U għalhekk awtomatikament jien kont ngħid something else. Mbagħad kont qed nitkellem ma' John darba ma' ħija u għalli inti meta kont żgħir ħafna ġieli kont issemmi għax kont ngħidlu tinħoss xi ħaġa li mhix biżżejjed. U dak għall-ewwel ħasibni mhux biżżejjed ġifieri flok ristorant wieħed ikolli 10. Li kont kapaċi mmexxihom ukoll ġifieri. Sinjura Alla ħfilli. Imbagħad għalli inti meta kont żgħir, veru niftakarni meta kont żgħir ħafna, kont tgħid li tixtieq issir qassis. Għedlu naħseb dik is-sejħa. Naħseb il-mulejta hija li permess tiegħek. Imbagħad minn dak iż-żmien bdej dik it-triq. U llum ma nħares lura u bqajt qassis bid-diffikultajiet kbar li kelli, speċjalment dawk li suppost jgħinuni anke minn ġewwa telfuni,
All right? Kont sammur għalija di. Dawk li suppostejnuna telefona ma jimpurtax għadda kollox, il-mulej jikteb dritt. Fil-Knisja stessa. Il-mulej jikteb dritt fuq il-linja mawġin u l-Alfred kontet nejdlu għana uġejjien. Għetlu tiskanta kemm il-mart daħħanni iktar il-ġewwa fl-spiritualità interjuri. Li jinti tkun iktar bil-ħin mal-mulej, eccetera, eccetera. U għal-grazzja tal-la bdejna dik it-triq, komplejnija. L-lum li għandi Ġifieri sirt saċerdot ta' kemm età? Jiena sir saċerdot fl-20 ta' April għalaq 24. Fil-21 sirt saċerdot. Ġifieri 20 sena għalaqtom lejliet. Il-fatt dawk huma wara xulxin jien. Qatt ma ħadna niekol fil-birthday u l-anniversarju. All right? 20 u 21st. Għalli jissa tiftakarhom. Mhux tgħid li ma tafx. Off. Aprilu. Ġifieri sirt saċerdot 24 sena. 20 sena. 20 sena. 20 sena. 20 jiena Normali li sirt saċerdot ta' dik l-età. Jiena aħna għaddisna fis-79. U jien twilit fil-52. Għattifimni. 20 sena. 20 sena. Don, il-familja mbagħad tinfiret għal sħutak iż-żewġu, inti bħajt id-dar, eċetera, eċetera. U naħseb din xi ħaġa li ħafna, speċjalment miż-żewġin, ma jifhmuniex. Ġieli tkellimna anke jien u Alfred, isa l-persuna li tibqa' d-dar tieħu l-pis tal-familja kollha fuqha. Jien naf jekk hu kellu xi jgħid mal-mara, uħtok kellha xi jgħid mal-mara, ħajġu jkellmu lilek. Jekk id-dar U Don George iktar. Jekk ommok missierek għandhom xi ħaġa ġew ikellmu lilek. Jien ma kontx nidħol fuq dik il-biċċa tal-Knisja, ma kontx nidħol fuq affarijiet oħra, inti semmejt kemm il-darba pereżempju lil John. Ġifieri politika jidher li hemm ċertu close ma' John. Pereżempju kunna rtaħat għadna minnu kolandu. John għadda minn momenti Sallinna għalih. Għadda minn momenti diffiċli fejn ta' ħafna l-pajjiż u spiċċa attakkat u attakkat ukoll minn nies personali minn ġewwa. Nimmaġġel dak kien moment tibes għalik anke biex tikkalma forsi l-ommok li kienet għadha ħajja. Ħafna. Mela. Kif kienu dawk il-momenti? Ħanibdew minn hemm. L-ewwel net nixtieq qabel nibda l-familja nirringrazzja u ngħid pubblikament lil sħabi kollha li kont is-seminarju magħhom għax mill-lat intellettwali għenuna ħafna. Sakemm sib saqajja. U aħna l-kors, l-uniku kors, George, li għadu jiltaqa kun nar ta' tnej, nar it-tnej li għadda, għamiltilhom dix bil-majjal, bil-patata, u kollha nieklu u niltaqgħu flimkien. In 44 sena every Monday. Nintaqgħu flimkien għax birds of the same feather. Flock together. Ma kienx diffiċli biex nieħdu dak ir-rowl li qed tgħid inti George. U anka il-kumment li għadda Alfred għaliex jien kont diġà ħadtu qabel. Jien meta kont qed noħosseb il-ħanutien. Diġà għalinna f'kollox. 10 snin u 12 sena. Il-familja jien tellejt għal fuq. Il-familja jien ħadd responsabilità tagħha. Jekk John irid jistudja u John kien jaħdem id-dry dogs insiex. Minn hemm beda, John kien l-ewwel waħed Malta li iggradu ACCA. Ekku, intelligenti jom. L-ewwel waħed Malta, ACCA kien jgħinu ħafna, kienu John baqa jħobbu tal-aħħar, ċertu wieħed Farrugia kien ekonomista, kien daqsxejn qawwi, sejt jismu palissa mhux qed jiġini jismu. Farrugia kien daqsxejn qawwi. U allura jien dak ir-rowl li qisni anke meta bdew joħorġu ħuti, ħija uħti, Anna, Bastja l-aħħar wieħed li ħareġ għax kien iż-żejr, ovvjament. Anke meta dħalt is-seminarju, kont nibqa' mmur jien għax jiena anke meta kont nistudja l-università, imbagħad biex trajna d-dar u hekk, jiena kważi ħreġt kollox kull ma kelli mhux kważi, jiena anke li kelli mfaddal tgħidu kollu lill-familja. Allura kun nhar terba' u kun nhar ta' ġimgħa, forsi marriċ nagħti eżempju ħażin ta' imma l-bżonn huwa bżonn. Kont flok immur l-università kont immur il-ħanut fej kien speċi kien jaħdem missieri. Kont nagħmel mit-tużana ravjul. Noħodhom il-Wrangler dak iż-żmien għax ħija kien jaħdem hemm. U kien jituna 5 lira tagħhom.
kun nhar terba u kun nhar ta' ġimgħa. Ġiex liri nżomien u 8 liri kont nagħti il-missieri bil-ġak. So, għad-direzzjoni diġà tgħidulna li il-ħin skata, imma nixtieq din għaliex Don George fil-familja minn barra li John Dalli ġie attakkat kien hemm il-mewt anke tar-raġel toħtu. Li kien mument ieħor ukoll diffiċli li inti titiżżomm il-familja. Imma jirrid nasal għaliex inti tal-raġel toħtok tal-ima. Tanna. Anġlu. 14 sanilu. Inti darba fil-programma ta' ħazda li meta saħat jitfalek il-ġebel, zommu U bnidar. Meta il-familja tijak kienu jitfawla dal-ġebel. Ekku. Zammejtu bnejt id-dar. Pero qabel tuġeb il-ġorġ, jien saqsejtilek għax aħna nafuhom sew fis-sena fulanna, imma n-nies li qed iseguna Ma jafux li. ħanajt kollox fil-qosor, għax dan nista' nagħmel programm fuqha din il-mistoqsija. Jiena kont nemmen minn dejjem li l-ġebel li qed iwadbu l-ħija huwa kollu frott lejra. Għax daw, bl-ikbar rispett, lejhom ankallum. Kollha flimkien ma kinux iġibu nofsu. Ir-riforma li għamlet Malta dak iż-żmien kollha ħija għamela, ġifieri riforma. U Edi Fena kad għamel li kien jgħidli personalment, kien jgħidli minn arħuka qas nistammexxi. Imma lejra mbagħad kibret u raw kif għamlu konfoffa msamma eċetera. Fil-fatt ftit ilu, ma nafx hekk rajtux intom, dak li kkundannaħ minn Brussels il-ħija waħel il-ħabs. Rajnija wkoll. Kessler. Right? U hemmhekk ħadd gostu kollha ħija ġie. Jien 7 snin wara li l-isqofna ħjieni mill-parraċċa, ġa qalli skużani għax kienet lejra li mexxietna għal dik id-deċiżjoni, għax kull ma tmiss tagħmlu deb. Qedlu jekk kien intaħ il-lalla u waqgħu bid-deb kull ma nagħmel. Fimt? Jiġifieri din huma affarijiet importanti. U allura dawk id-daqqiet kollha laħaw il-lommi irrid nipprova naqsilha kemm jista' jkollha kont inħallija tara television, ċertu stazzjonijiet, kienu kien hemm ħafna snooker u dejjem kont intija l-snooker għax kienet tħobb l-snooker, lan ġibilha gazzetta x'Anġlu toħtija li jaħfillu kien dejjem iġibilha l-gazzetta ħobża pakkett ħalib u xi pakkett gallettini u hekk kont ngħidlu l-gazzetta neħħija għax għalhom il-gazzetta kienet in-nazzjon mhux hekk. Alla ngħidlu neħħija dik iġibilli x'iktar ħalli speċi xumbat li għanna taħħom jonfqu l-affarijiet. Għara din ta' Kessler ma rapportawiex. Li waħel il-ħabs, suspended sentence. Imma kien hemm il-weġġa. U tinħass anke fil-fikli. Weġġa mhux ta' ftit, weġġa ta' ħafna. Xena ħija mbagħad meta kien Brussels, imħabba daw l-affarijiet kollha kellu jirriżenja anke minn kommissarju. All right? U Batit il-familja. Il-mara tiegħu għalek. U ġaset. U tfal. U għadhom ibatu sal-lum. It-tfal għadhom ibatu sal-lum għax anke meta jmorru x'imkien jew jiftħu dak fuq il-Google jitla kollox daw li missierhom riżenja minn hemm saħallija ta' Kessler forsi tidher ukoll. Ejwa dak kien mument diffiċli, imma mbagħad mument diffiċli ukoll kienet il-mewt Anġlu. Il-mewt Anġlu ir-raġel toħti Janna. Anġlu kient close magħhom inti. Daqsħija. Anġlu li huwa bniedem ta' suċċess. Ta' suċċess għax Anġlu kien. Tifel ta' Tumas. Anġlu kien wieħed kien il-project manager li bena il-Port Tomaso, l-Hilton, Malta. Dan hu bnihom kollha. Imma kien bniedem verament umli, kien bniedem qalbu tajba, kien bniedem sempliċi, kull ma għandi bżonn għanġ għaw familja għasan torqot fuq il-kartun. U tal-ħġej. Għand 4 tfal, ħanġiblek 5 sodot. Jimur l-istor u jibat l-sodot. Għanċ, għawek, all right? Ġifri kien ferru minn semmeħ Anġlu, ħaqqu dak. Uħti għal-grazzja Alla kella żmien tagħha jiena kon dejjem rib tagħhom ħafna toħti u Anġlu anke tfal li jafuna ħafna hekk. U tfal għall-grazzja tiegħu Anġela ukoll speċi mxew università, Anġela tanka tgħallem l-università, kell illum Mexxi hotel. Ġifieri mexxi hotels eċetera u mexxi wkoll. Ġifieri it-tjubija ta' missierhom u laqalu l-erf tommhom daw it-tfal u irtuħu dan qed nagħmlu bħala appell li tiżiraw fit-tfal jibqa' hemmhekk u t-tfal huma bastun.
jew issarraħ fuqu, jew taqla xababiħ. Klassiku. Mela, irridu nagħlqu. Illum tallimna żewġ affarijiet. Pero dal-aħħar ftit klim li għal Don George. Incredibbli. Tallimna ħallejtni bla klim għax jiena intqajt ftit ma' John ukoll u tkellimna xi ftit f'okkażjonijiet u bniedem intelligentissimu. Ħafna. Intelligentissimu u qalbu tajba żejjed li kultant ikun hemm min jitradih. Jiena u John dik id-differenza. Ngħidlu you are very intelligent, but you have to be more wise. Għax tant jafda, tant iħobb, tant jgħin, tant jagħmel John. Mela, se jkollna nifqu hawnhekk Don George ħan nistudnuk għal ġimgħa d-dieħla wkoll, nerġgħu nkomplu nitkellmu. Illum tallimna Fred ukoll li jiena għaddejt minna wkoll li qatt ma taqta' qalbek fejn jidħol studju. Għandek kemm għandek età. Xorta tista' tistudja. Don George, bdejt nara l-istorja tiegħek u nqabbilha ma' Nixtieq nagħlaq jien bl-aħħar domanda. Issa xi ħaġa oħra, mela, xi ħaġa oħra, għaliex Don George semma l-parroċċa u int kont qed tirreferi għall-parroċċa tal-Ibraġġ. Tajjeb li ngħidlek li dak iż-żmien jiena kont naħdem tal-Ibraġġ, il-Ħalent Hotel. Ħalent Hotel niftakar. Tajjeb. Hemmhekk se tafu. Le, ma qabel ġie Don George, hemmhekk ma kien jeżisti xejn. Laqas knisja. Biċċa garax. Don George irnexxielu jibni l-knisja, kienet l-aktar knisja komda li l-ħadd wara l-ofsinar tiġbor in-nies, kienet l-ewwel knisja bl-air condition. Tal-Ibraġġ. Tal-Ibraġġ. L-ewwel knisja li kellha kamra fejn inti tista' tmur bit-tfal, jekk forsi tiddejjaq li joqdu jiġu. Kollha dejjaq tiegħek daw. Dar restorant Kienet l-ewwel parroċċa. Restorant ġdid li tbih l-Ewkaristija. L-Ewkaristija u l-kelma tal-Alla. Fred, ħalli nkompli għażha mhux se jgħidhom loku. Kienet parroċċa tal-Ibraġġ mejta li Don George għamel għaqdiet taż-żgħażagħ, għaqdiet tal-familji, ma nafx kemm il-laqda u ma nafx kemm l-attività. U jorganizza l-attivitajiet u għahe semma l-Angelo u Thomas Group għabdu bżon xaħġa ramaw tinda fuq il-soltir għal-miliet ġifiri. U labbatini l-bar. Labbatini bniet. Meta ngħidu l-Ibraġġ dak iż-żmien ftit familji u familji barrani. U nifmu għalfejn qed jgħid lejra. Ma kienx kappellan. Bħal meta tkun kappellan bil-kirkara ħabbat żewġ bibien u xbart il-flus u għamilt statwa. Meta l-isqof batni jem, għalli ħana bata kem, għalli muqot attent. Għalli għaxdik hija zona, għalli fejħat ma rrit jaf xej. Għetlu jak n-nies nkunu rridu nafu bijom aħna. Isiru jħobbuna u jafu bijom. Morsib sidġu sib flasġija jew il-ħad. Sa fuq it-suntir kien hemm momenti fejn intramat tinet. It-tinet fuq it-suntir għax in-nies fuq it-suntir u fix-xitwa ma toqgħodx fix-xita. Anke toqgħod taħt indax ma ssibx post. U l-Knisja mhux żgħira dak li jmorru tal-Ibraġġ. Ħallejtuni bla kliem. Jiena nixtieq nagħlaq bl-aħħar domanda u mbagħad immorru għall-programm ma' Don George il-ġimgħa d-dieħla, it-tieni parti għax ma stajniex nagħmlu kollox. U naħseb ħadtilkom ħafna ħin ukoll. Programm wieħed. L-aħħar domanda tiegħi hija di. Spjegali u nagħlqu biha. Wiċċ ommok meta int sirt saċerdot. Kif rajtu dak il-wiċċ tagħha meta intajta l-Ewkaristija imqazza. Ħanejdlek. Ommi l-ewwel nett kellha sodisfazzjon kbir għax jien studjajt ħadd id-degrees mill-università, eccetera. Imma iktar għax saċerdot. Allura ommi li kienet miedma ta' fidi kbira wkoll miedma sewwa. Kienet tgħid ma' kulħadd jien l-ikbar xorti l-għandi huwa żewġi, ibn is-saċerdot u wliedi. Imma s-saċerdot xu ta' bina kienet poġġieħ in-number 2. L-ewwel żewġi għax fejn kien joqgħod żewġa ma kien joqgħod ħadd ommi. U kienu jħobbu. Il-lealtà. U kienu jħobbu xulxin u fiduċja kellhom bżonn il-miż-żewġin jitalmu. Ibni saċerdot, ġifieri mhux ibni George, is-saċerdot u wliedi. U għamma meta kienet tgħid xi ħaġa, kienet tgħidha bis-sens. Tajjeb, Dun fl-aħħar net, meta twelliet? 20 April 1952. Għaliex dik hija l-kompetizzjoni li tista' trebaħkom ikla ġewwa l-Merkanti Restaurant fis-Suq tal-Belt. Tajdulna meta twieled Don George. Fidejk ħanalqu issa. Nagħlqu hawnhekk Don George, grazzi nirringrazzja l-isponsor tagħna, sponsors kollha tagħna. Kollha, grazzi wkoll lill-Benna li ngħinuhom għax bis-saħħa tagħhom jasal Kalamita fuq il-One, jasal il-podcast fuq l-Smash, tajjeb il-programmi li mmexxu
Aħna George dejjem grazzi Għall-sponsors, ngħidhom aħna Ringrazzja sew. l-ħaddiema kollha ta' l-uffiċċju Kalamita ta' xogħol importanti li jagħmlu immexxija mill-manager tagħna Ivan Baldacchino u kollum huwa id-direttur tagħna li xeba jgħid fudnejja biex nikkonkludu l-aħħar programm għaw l-aħħar biex qabel nagħlqu ħalli tolbok tibdilli naqra l-funnel. Saftaħtu. Tejjej tajjeb. Tiegħek tal-larinċ, dum bħal tiegħi. Jien preferi tal-ħawħ. Ma nista' nara x'fa. Nta minn meta l-għaw. Tal-ħawħ inħobb. Soltu mux l-larinċ u l-larinċ Mullem. massu. Mux mullem. ċaw, nintaw il-ġemaddi. Don George, nintaw għattini parti, wieħed mill-isbaħ programmi li kellna sissa, kollha kienu interessanti, George. Da wieħed minnhom. Pero dan naħseb Meta tridu niġi. il-ġimgħa d-dieħla tkun hawn. Tkun hawn. Meta tridu. Jena Il-bib għalija. miftuħ. Tajjeb. Kaċaħat tkun ġejju ma jkunx jista' jiġi ċempilli jew għalija u niġi. Aħna normalment qatt ma nitilqu ikun fejn ikun Don George jienu int li ma jagħtix il-barka. Għala int Iva ma bil-barka mod speċjali għal morda għad-diffikultajiet bħalissa Grazzi, tagħha. grazzi mulej Don George, u nitolbu għal paċi fid-dinja, Mod speċjali. speċjalment kullum kien. Iva Mr. Qatis, nixtieq nirringrazzjak tal-li minn ġu fommi inti sejjaħt li biex inkun saċerdot. U għalhekk dal-Ministeru li inti tajtni nixtieq illum neżerċitaħ billi nagħti l-barka tiegħek fuq id-dinja kollha ħalli fost tas-Sultan il-Paċi, fuq il-Knisja f'ta' żmien tas-Sinodu u fuq it-telespettaturi u s-semmija kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen, il-paċi magħkom niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Dal-podcast ġim iġġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, Logica Office Furniture, Benna, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,